Insellmilkom, illum il-ġimgħa 29 ta' Mejju. Nilqakom għal qudiesa u Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Hekk kif ninsabu jumejn bogħod minn Pentekoste, nitolbu illum għall adolexxenti tagħna b'mod partikolari dawk li kienu ser jirċievu l-Grisma tal-Isqof din is-sena. Nitolbu biex l-Ispirtu Santu iżejjinhom bid-doni tiegħu u biex jiskopru b'mod personali l-imħabba ta' Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Uti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddiesa. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int tidħol għalina qudiem il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int ftaħtilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem bid-dija tal-glorja li tajt il-Kristu ibnek u bid-dawl tal-Ispirtu Santu li sewwat fuqna. Għatina li bis-saħħa ta' don hekk kbir aħna nitwettqu fir-rabta tagħna miegħek u nikbru fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċeżarija biex jagħtu l-merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalemm, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibagħtu għall-mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jiġi lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jien ħadd posti fit-tribunal u batt inġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużawh kienu hemm, iżda ma ġiebu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed, imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irid imur Ġerusalemm u hemm isirħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtaħħa l-Imperatur Awgustu. Jien għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesri. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu. Birek ruħi tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu
ma' min jibża minnu. Daqskemm hu mbiegħed il-vant mill-punent, hekk hu jbiegħed minna ħtijietna. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema. U saltnatu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. L-Ispirtu Santu jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru, xmum bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu, ira il-ħrief tiegħi. Staqsi ħattini darba, xmum bin Ġwanni tħobbni int? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu, ira in-naċ tiegħi. Għattilet darba staqsih, xmum bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħassa f'sata qalb għax staqsih għattilet darba tħobbni u qallu, mulej, int taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek meta kont żagħżugħ, kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ, int tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu, ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Meta Ġesu jistaqsi lil Pietru għal 3 darbiet tħobbni, kif rajna llum fl-Evanġelju ta' San Ġwan, f'moħħna mal-ewwel nassoċjaw dawn it-3 darbiet li Ġesu staqsa tħobbni ma' 3 ċaħdiet li għamel Pietru fil-passjoni ta' Ġesu. Niftakru dak l-episodju li semmuh l-Evanġelisti kollha, meta Pietru kien fejn il-qaddejja tal-qasis il-kbir u hemmhekk meta staqsewh ċaħat li kien jaf il-Ġesu. Beża u ċaħat. Kienet esperjenza għalih ta' kif ngħidu bil-Malti min jittarraf, jiġġarraf, mar propju fħalq il-lupu hemmhekk. U li kien qal il-Ġesu jekk kulħadd jitħawwad, jien ma nitħawwadx u ma niċċidekx, ċaħat li kien jaf il-Ġesu. Aħna nafu li ftit wara kif il-ħarsa tiegħu ġiet mal-ħarsa ta' Ġesu, Pietru għaraf l-iżball li għamel, nidem u l-Evanġelju jgħid beka biki taqsim il-qalb. U hawnhekk issa meta Ġesu jiltaqa' mad-dixxipli tiegħu f'waħda mill-aħħar deriet qabel jitla' s-sema, jistaqsi għal 3 darbiet lil Pietru, tħobbni int? Aħna
naraw mal-ewwel ir-risposta ta' Pietru. Inti taf li nħobbok. Imma f'din il-ġrajja hawnhekk tolqotna qabel xejn l-imħabba u l-maħfra ta' Ġesu. Għax Ġesu meta jiltaqa' ma' Pietru ma jaħtfux għall-iżball li kien għamel, ma jfakkarlux iċ-ċaħda tiegħu. Imma għal 3 darbiet jistaqsih biex jgħinu jfieq mill-esperjenza kera ta' meta kien ċaħdu 3 darbiet. U għalhekk anke meta l-Evanġelu jgħid ma' 3 darba Pietru ħassa fsa ta' qalb għax taqsih 3 darba, din kienet esperjenza meħtieġa biex Pietru joħroġ minn din il-ġrajja kera meta kien ċaħad lil Ġesu u jagħtih din l-opportunità Ġesu li jimlieh bl-imħabba tiegħu u jibda mill-ġdid. Issa terapija għalih għal Pietru. U notaw li Ġesu mhux biss jistaqsi jekk imma mbagħad jgħidlu ma' kull darba li wieġeb jgħidlu ira in-naġġ tiegħi, ira l-ħrif tiegħi. Jerġa' jafdah. Jerġa' jafdalu il-missjoni li jkun raj tal-poplu tiegħu. U lilu li kien qal inti Pietru fuq din il-blata nibni knisja tiegħi, imbagħad jerġa' hemmhekk jagħtih din il-missjoni. Ġesu jerġa' jafda. Jagħtih mill-ġdid din il-possibilità li jqum fuq saqajh u jerġa' b'entużjażmu jidħol għal din il-missjoni. Sa għalina din hija ġrajja importanti anke għalina personali f'ħajjitna. Aħna wkoll imsejħin biex nilqgħu l-imħabba u l-maħfra ta' Ġesu. U li meta aħna minħabba żbalji li nagħmlu minħabba dnubiet tagħna niġħduh, nilqgħu din il-maħfra tiegħu. Ġesu jaħfrinna, imma mhux biss jaħfrinna, imma jgħinna nfiequ mill-iżball tagħna u ma nibqgħux imwaħħlin hemm. Kultant jiġrilna aħna naħsbu li Alla ma jaħfrilniex, mhux Alla ma jaħfrilniex jekk nitolbuh bis-sinċerità tal-qalb. Imma aħna kultant ma naħfrux lil nfusna u nibqgħu hemm fl-iżball. Alla jaħfrilna, Alla mhux biss jaħfrilna ma jagħtina l-possibilità nibdew mill-ġdid u biex mid-djufija tagħna ngħaddu għall-ħidma li tagħmel ġid għall-oħrajn bħal m'għamel ma' Pietru li ħarġu mill-djufija tiegħu mill-iżball u għenu biex issa jiddedika ruħu għall-ħidma għall-ġid tal-poplu. U għalhekk illum inġeddu din l-imħabba tagħna lejn Alla ngħidulu l-istess ħaġa li qal Pietru u lej inti taf li nħobbok ngħiduha bis-sinċerità tal-qalb u nitolbuh il-grazzja li fina wkoll qiegħed l-imħabba sħiħa tiegħu u jgħinna biex qatt ma nieqfu neħlu ma' dak li nkunu għamilna ħażin ma' l-iżbalji tagħna ma' bil-qawwa u l-maħfra tiegħu inħarsu l-qudiem u nimxu dejjem fit-triq tal-imħabba tiegħu. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek
ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li qalbna dejjem tkun miftuħa għall-imħabba u l-maħfra tiegħek u biex inti dejjem iġġedded bl-ispirtu tiegħek l-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk l-adolescenti li f'dawn il-ġranet kienu se jirċievu s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof, nitolbuk mulej biex tkun magħhom u timlihom ukoll bil-grazzja tiegħek tgħinhom ħalli jħejju ruħhom għall-mument meta jirċievu l-Ispirtu tiegħek ħalli jistgħu jkunu tassew xhieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fl-isptarijiet Malta jew barra minn Malta. Nitolbu ukoll għal dawk li b'xi mod jew qed jagħtuhom is-servizz biex tkun tajnuna għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li llum jiċċelebraw il-birthday tagħhom, illum jew f'dawn il-ġranet biex inti timlihom bl-imħabba tiegħek u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawk li mietu wkoll bil-coronavirus biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U lej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum żommna fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int u lej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-ardu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fi ħnina tiegħek mulej għall-offerti tal-poplu tiegħek u għamel l-Ispirtu Santu bil-miġja tiegħu isaffi l-femijiet tagħna biex l-offerta li qegħdin nagħmlulek tkun toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet wera lilu nnifsu bid-der lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Isma' l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam.
ta' lid-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, il-ħabru l-mewtijek mulej, inxandru bil-ferħ l-għawmin tijek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dam b'tifkira tal-mewt l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni, urroddu lek ħajr, għax oġbok til-għana u quddimek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo, mal-Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jinqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessaltna l-qawwa u l-glorja għandi. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-sliem u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lejn soqlix li titol taħt is-saqaf tiegħi, iżda bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, u Alla int naddafna u titmana bis-sagramenti tiegħek, għatina li dan l-ikel qaddis l-ħadna jwassalna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Noddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna sma t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżana ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma it-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna n-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna n-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina l-inti omna għalik jisma it-talbtana dak it-twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenereru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżnat kuljum matina llum affrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenereru kollha wejn id-dawk li l-iktar. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misruf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżnat kuljum matina llum, affrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma l-atlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek titlidu aħna li nibku norfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek taħnina. Urina wara dan t-turufnament, il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Għabżina kuljum għatina llum għafrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-misriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem id-dinja. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu Kristu la talbtana. tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddis Alla. Ħenna lina. Trinita għaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mena ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbil. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina Qaddisa Alla Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġem Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nisqarru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidina. Amen. Talba lil San Mikiel, San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tar-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30. Ninformakom li għada fil-5:30 ta' filgħaxija TVM2 se jwasslilkom xandira diretta mill-grotta tal-Madonna tal-Lourdes fil-ġonna tal-Vatikan fejn il-Papa Franċisku ser jgħid ir-Rużarju u jitlob l-għajnuna ta' Alla kontra l-pandemija. Dan il-mument ta' talb f'kollegament ma' diversi santwarji Marjani fid-dinja ser jixxandar fil-5:30 qabel il-Quddisa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30 fuq TVM2 u fil-għaxija fis-7 għall-Quddisa taż-żgħażagħ li tixxandar fuq il-YouTube channel u l-Facebook page tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Grazzi tal-attenzjoni u nsellmilkom.